F'19 il-bajja madwar Malta sar titjib sinifikanti fil-faċilitajiet mill-ħaddiema fih dan l-Aġenzija għar-Riġenerazzjoni taż-Żoni Turistiċi. Dan biex fis-sfond li l-bajjiet Maltin qed jilqgħu aktar nies fl-aqwa xhur tas-sajf. Tissaħħaħ l-esperjenza bħala waħda aktar sigura u pjaċevoli għal kull min jagħmel użu minn dawn il-bajjiet. Waqt żjara f'waħda mill-bajjiet li benefikat minn dawn l-interventi, il-Ministru responsabbli mix-xogħlijiet pubbliċi Elsin Zerafaċivelli osservat il-ħidma li twettqet u l-faċilitajiet li qed jintużaw mill-pubbliku. Il-ħidma li saret fil-bajjiet tinkludi l-installazzjoni u t-titjib tat-torrijiet tas-salvataġġ, 910 metri ta' passaġġi, 67 reċipjent għall-iskart u 10 slielem max-xatt fost oħrajn. Dwar dan il-għan il-Ministru saħqet li din il-ħidma xhieda ta' kemm il-Gvern qed tkompli jinvesti fi spazji pubbliċi ta' kwalità. Hi wkoll għamlet referenza għal ħaddiema li jaħdmu biex il-familji u t-turisti jkunu jistgħu jgawdu minn bajjiet aqwa. Grazzi għal żamma ta' dawn il-bajjiet mill-ħaddiema tad-Diviżjoni tal-Manutenzjoni u Tindif li ta' kuljum jaraw li dawn qegħdin fi stat u żamma tajba. U għaldaqstant l-appell tiegħi jmur għall-pubbliku biex ikompli jieħu ħsieb l-ambjent u żamma ta' dawn il-bajjiet biex inkunu nistgħu ingawduhom kuljum. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għar-Riġenerazzjoni taż-Żoni Turistiċi Denis Vella spjega li l-interventi saru wara ħidma ta' pjanar u koordinazzjoni biex il-faċilitajiet ikunu lesti għas-sajf. Fost l-assi li narmaw jinkludu l-passaġġi tal-injam li jimxu fuqhom min ikun qed fil-bajjiet, għandek il-showers, għandek il-changing rooms, għandek il-bins, għandek il-signage, għandek numru ta' assi oħrajn li jintużaw u frekwentati minn kun ikun fuq il-bajjiet kemm Maltin u kemm turisti.